L-Imdina qed tħaddan mużew ġdid, il-Mużew tal-Għodda Snajja u Tradizzjonijiet Maltin. Mill-irqaqat tal-bizzilla għal inġenwinità tal-għodda użati minn Mastru Daxxa għall-Arġentier, l-Arluġġar, il-Bennej, l-Iskarpan, il-Ħaddiet u l-Bidwi Malti. Il-kollezzjoni privata ta' Joseph Zammit ta' Bona rat il-bidu tagħha fis-snin 70. Fil-mużew insibu iktar minn 2000 oġġett eżebit. Tkellimna ma' ibnu Justin Zammit ta' Bona. Jien niftaka meta kon żgħir ukoll wara qudies il-ħadd konna mmorru l-monti tal-Belt u dejjem naraw wieħed jista' jsib u jfittex għal dawn l-affarijiet u kienet interess kbir. Madankollu dak li nibbet l-idea biex jinħoloq dan il-mużew kien l-akkwist xi snin ilu tal-kollezzjoni privata ta' Pawlu Tanti. Illum il-ġurnata n-numru inizjali tal-oġġetti kważi rdoppja. Il-maġġor parti tal-għodda eżebiti illum il-ġurnata m'għadhomx jintużaw. Kull oġġett għandu l-faxxinu tiegħu u huwa magħmul bl-ikbar preċiżjoni. Mistoqsi li oġġett huwa l-qalbu l-iktar Zammit ta' Bona saba diffiċli jażel wieħed. L-ewwel ħaġa qiegħda ħafna diffiċli biex tara li hemm xi ħaġa partikolarment li huwa bl-interess kbir għax ovvjament meta wieħed konna qed nagħmlu x-xogħol, tara li ovvjament kull biċċa, kull ħaġa ovvjament għandu storja tagħha. Imma waħda mill-affarijiet li sibna li interessata kbira kienet il-loda biex tagħmel il-lonnella. Qiegħda xi ħaġa spesifika kif qed ħanorik issa li qiegħda maħduma biex tagħmel il-forma tal-lonnella. Barra l-ħjata il-modija u t-tisjir xogħlijiet dari assoċjati man-nisa insibu x-xogħol tal-balluta tad-deffun. Xogħol li kienu jagħmluh in-nisa biex ibaltu taħlita għal fuq l-ibjut. Il-wirja hija xhieda li f'Malta bqajna nużaw kejl reġjonali bħal ratal, il-kanna u l-kejla li llum għadha tintuża fil-beħ tal-kappar. Miftuħ biss tliet ġimgħat ilu dan il-mużew diġà qed ikun popolari mat-turisti. Eżatt wara l-Katedral tal-Imdina dan jinsab taħt il-Palazz De Piro u b'hekk tkompli tissebbaħ l-esperjenza kulturali ta' kull min iżuru.